Fuq is-saħħa, il-Gvern waqaf jisma' l-irkupru mill-katastrofi tal-Vitals mhux sejr tajjeb u s-sistema fiċ-ċentri tas-saħħa qed tikkollassa. Hekk iddikjarat l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM il fi stqarrija ikkundannat bl-aktar mod ċar il-fake news li nxteret minn persuni qrib Kastilja fejn ġie allegat mod qarriqi illi t-tobba ordnaw azzjonijiet industrijali għal nhar l-erba' għaliex Martin Balzan ma jingħatax promotion. Fil-fatt l-azzjonijiet tal-erba' ġew ordnati propju għaliex hemm kwistjonijiet serji illi l-Gvern mhux jindirizza. Dawn jinkludu l-ħinijiet ta' stennija biex pazjent jingħata servizz, in-nuqqas kbir ta' investiment, is-sitwazzjoni marbuta maċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid illi għadu fil-limbu u l-fatt illi aktar tobba qed jitilqu minn pajjiżna. Il-MAM insistiet li d-deċiżjoni ttieħdet wara xhur twal fejn ġew injorati kompletament. U fakru kif mindu seħħ ir-rixafil sena ilu qed isibuha aktar diffiċli biex iwasslu l-vuċi tagħhom, b'referenza ċara għall-attitudni tal-Ministru Ġotjena Bela li minflok jikkonsulta qed jieħu it-triq tal-konfrontazzjoni.